Is-siba tista' tgħid f'kull Knisja Kattolika. Il-Via Sagra li permezz ta' pittura u skultura tirrappreżenta 14-il mument mill-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. F'dan ir-randan fil-Bażilika ta' San Pietru, iż-żanżnet Via Sagra tal-artist Svizzeru Manuel Andreas Dur li rebaħ kompetizzjoni internazzjonali. Imnedija mill-Vatikan sentejn ilu l-kompetizzjoni atterat 2500 parteċipant minn 80 pajjiż. L-artist Manuel Farrugia qal lil TVM News li kif stipulat fir-regoli ippreżenta żewġ abbozzi. Konna mitlubin li nagħmlu żewġ buzzetti, żejt fuq it-tila 50 cm b'50 cm, wieħed bil-kulur u l-ieħor monokromatiku. L-obbligatorju kien is-suġġett tal-kruċifissjoni tal-mulej. Dak bil-forsi rid ikun bil-kulur. Imbagħad l-ieħor bħala option kien li nażlu li rridu, suġġetti li ma suġġett li ma rridu, jiena żied Kristu jintaqa' mammu. Mill-Vatikan ġie informat li l-abbozzi tiegħu kienu fost dawk tal-14 l-artist finalista. Għalija onur kbir għaliex sottomettejt il-bozzetti tiegħi. U mbagħad minn 2500 parteċipant tiġi mal-ewwel 14 għalija onur kbir daqshekk ikun baħta. Ħanajdlek għalija kien moment li ħassejtni vera kburi, mhux għax apparti li jiena artist u rejt il-ħira tiegħi, ma semmejt il-pajjiżi jafu li aħna Maltin. Il-Via Sagra tinsab armata temporanjament bħala waħda mill-inizjattivi li qegħdin ifakru l-400 anniversarju mid-dedikazzjoni tal-Bażilika ta' San Pietru. Fil-mument, Manuel Farrugia għandu bosta kummissjonijiet ta' arti sagra bħal pittura tal-koppla tal-imqabba u s-saqaf tal-Bażilika tal-Isla iżda mhux biss. Qiegħed jaħdem fuq setta xogħlijiet ġodda għal gallerija personali li ser jiftaħ u fost proġetti kbar li wettaq dan l-aħħar kien hemm il-monument għall-eks Prim Ministru Carmenu Mifsud Bonnici u portraits tal-Beatu Nazio Falzon għal qorti.